Il-Partit Nazzjonalista qal li r-responsabilità ta' dik li sejjaħ bħala serqa ta' 16 miljun euro minn fuq dar il-poplu qiegħda biss fuq il-Prim Ministru. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-bini tal-Awtorità tal-Artijiet fil-Belt Valletta dwar l-eżitu tar-rapport tal-Awditur Ġenerali fuq tneħħija ta' restrizzjonijiet fuq l-art tal-Lukanda Fortina, ix-Xedew Minister għall-Intern Darin Karabot qal li l-Prim Ministru għandu minnu fih jiftaħ kawża fil-qorti sabiex tkun determinata l-verità kollha dwar dar il-ftehim u biex iġib lura 16 miljun euro il-qal insterqu mill-art tal-Fortina f'Taslima. Ix-Xedew Minister għall-Artijiet Stenli Żammit qal li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien konsistenti fil-pożizzjoni tiegħu fuq l-art tal-Fortina f'Taslima. Talab biex ikun hemm trasparenza sħiħa x'fi kliemu il-poplu għandu dritt ikun jaf min kien involut u kif ittieħdu id-deċiżjonijiet. L-Inġinier Żammit qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem insista sabiex dejjem ikun hemm kontabilità vera, protezzjoni tal-art pubblika u riforma radikali fl-awtorità tal-artijiet biex tintemm dik li sejjaħ bħala mentalità ta' fortizza u jinħolqu mekkaniżmi ċari ta' governanza tajba. Ix-Xedew Minister għall-Enerġija Ryan Kallus li għal xi żmien kien jirrappreżenta l-Oppożizzjoni fil-Bord tal-Gvernaturi fl-Awtorità tal-Artijiet staqsa lix id-Deputat Prim Ministru Ian Borg dak iż-żmien kien responsabbli mill-Awtorità tal-Artijiet ma ħax azzjoni meta sar jaf bil-valutazzjoni tal-art tal-Fortina f'Taslima. L-Inġinier Kallus qal li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien fuq in-naħa tal-poplu se jibqa' leħen b'saħħtu favur il-ġustizzja, il-governanza it-tajba u l-ħarsien tal-ġid komuni.